Sidien ta' proprjetà fil-Belt Valletta nataw madwar 600,000 euro f'danni wara li kontestaw b'suċċess ordni ta' rekwiżizzjoni li għal bosta snin ikkaġunalhom dbatija serja li kisritilhom id-drittijiet fundamentali tagħhom. Il-każ huwa dwar bini fi triq il-Merkanti oriġinarjament akkwistat mill-predeċessur tas-Sidien tal-lum b'titolu tal-1943. Sal-1975 il-bini kien jintuża biex jospita l-uffiċċji tad-Direttur tas-Sigurtà Soċjali. Madankollu f'Mejju 1975 is-Segretarju tal-Housing avżar is-Sidien li l-proprjetà kellha tinkera l-użu residenzjali u li l-Kerrej kellu jħallas 80 lira mill-antiki bħala kera diretta lis-Sidien. Iżda s-sit ta' dak iż-żmien irrifjuta li jaċċetta dan u ressaq proċeduri fil-qorti biex talab awtorizzazzjoni biex ma jirrikonoxxix lil Kerrej. Hawnhekk is-sit kien rebaħ il-każ u d-deċiżjoni ġiet ikkonfermata fl-appell fl-1990. Iżda, sussegwentament, il-fond ġie allokat mill-housing lil Kerrej ieħor. Eventwalment, partijiet terzi tħallew jokkupaw il-post u partijiet sostanzjali tal-post ġew sansitra konvertiti għall-użu kummerċjali mingħajr il-liċenzji jew permessi meħtieġa. Il-bini, il-li hu ta' ċertu kobor, kien maqsum f'taqsimiet separati li jinkludu flats u workshop industrijali. Sal-2013, id-Direttur tal-Akkomodazzjoni Soċjali ħallas il-kera li kienet żdiedet għal 204 liri Maltin fis-sena permezz ta' deċiżjoni tal-qorti tal-1991. Iżda wara l-2013 il-ħlasijiet tal-kera waqfu. Is-Sidien ippreżentaw każ fl-2019 ikkontestaw dik l-ordni ta' rekwiżizzjoni u ħarku kemm lill-awtorità ta' djar kif ukoll lil Kerrejja li kellhom interess dirett fit-tilwima. Meta tat is-sentenza l-Prim Awla, Qorti Ċivili preseduta mill-Prim Imħallef Mark Katkuti, osservat li l-legalità tal-ordni ta' rekwiżizzjoni ma kienx qed tiġi kontestata. Rigward il-każ in kwistjoni għalkemm l-espert tal-qorti u l-perit tal-partijiet kienu ħarġu b'valutazzjonijiet differenti, jidher ċar li kien hemm differenza qawwija bejn il-valur tal-kera fis-suq u l-kera dovuta lir-rikorrenti bħala sidien tal-proprjetà rekwiżizzjonata. Għalhekk, il-qorti ordnat li titħallas is-somma ta' 600,000 euro. L-avukati Stefano Filletti u Nicole Gallia deru għas-Sidien.